Se tkun qed titwettaq proposta elettorali oħra tal-Gvern li se tolqod mod pożittiv kemm il-qasam edukattiv kif ukoll dak tax-xogħol. F'konferenza tal-aħbarijiet l-erba' wara nofsinhar tħabbar kif minn April li ġej kemm dawk li jaħdmu fuq bażi full-time, part-time kif ukoll dawk il-ġenituri li għadhom jistudjaw għandhom il-faċilità li jagħmlu użu miċ-child care centers b'xejn. Din l-inizjattiva se tkun iffinanzjata mill-Gvern finanzjament li laħħaq mal-4 miljun euro fis-sena. Il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna fisser din l-inizjattiva bħala waħda investiment u li se tgħin aktar nisa jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Ħafna pajjiżi laħqu il-massimu tal-utility, ġifieri aħna għadha l-parteċipazzjoni tal-ħaddiem hija fost l-iktar baxxa fl-Ewropa. Meta inti qed iżżida, tkun qed iżżid il-potenzjal, ġifieri minflok jikber b'2% jista' jikber b'3%. U allura jkun jistgħu jikkontribwixxu sew għall-pensjonijiet, għall-benefiċċji soċjali, għall-isptarijiet, iħallsu t-taxxa. Dan huwa l-ġid li se joħroġ minn din l-iskema. Il-ġenituri se jkunu qed jagħmlu użu minn din il-faċilità skont it-tul ta' ħin li jaħdmu, flimkien ma' sija addizzjonali għal kull ġurnata xogħol li jagħmlu u 10% aktar mill-ħin li jkunu ħadmu. Minn barra li se sservi biex iktar persuni jidħlu fid-dinja tax-xogħol, għandha l-iskop ukoll li tejjeb il-livell edukattiv u akademiku minn età żgħira. Niżguraw li dan jkun servizz ta' kwalità tajba fejn qed noffru lit-tfal esperjenza edukattiva pożittiva li tgħinhom jiżviluppaw il-mod kif jitkellmu, il-mod kif jaħsbu, il-mod kif ikunu mal-oħrajn, il-mod kif iħossu. Nkunu qed nagħmlu l-akbar riforma edukattiva li nistgħu nagħmlu. Permezz ta' dan il-pjan tal-Gvern mistenni li jkun hemm żieda ta' 2000 tifel u tifla li jibdew jieħdu l-edukazzjoni tagħhom qabel ma jibdew il-kindergarten.